Il-Forum Żgħażagħ Laburisti tar-raġunijiet għaliex jemmen li dak ippreżentat nhar it-tnejn kien budget tajjeb. Fosthom il-garanzija żgħażagħ li se tkompli tissaħħaħ. Intqal ukoll li l-Gvern sejn lill-istudenti jkomplu bl-istudji tagħhom u qed iżomm il-wegħda tiegħu li jsaħħaħ l-istipendji. Dan fl-istess ħin li żied il-vot kapitali għall-Università b'55%, kliem ta' tifħir ukoll għall-introduzzjoni ta' fond li minnu kumpaniji privati jistgħu ħallsu l-lif tal-maternità tal-impjegati tagħhom. Il-Forum qal li dan huwa pass importanti biex tkun miġġielda d-diskriminazzjoni. Ma naqsitx referenza għall-estensjoni b'6 xhur mill-eżenzjoni tat-taxxa għal first time buyers, kienu nnotati wkoll il-miżuri favur persuni b'diżabilità, kif ukoll li fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tas-sena d-dieħla żgħażagħ ta' 16-il sena se jivvutaw għall-ewwel darba. Fuq kollox temm jgħid il-Forum dawn huma biss ftit mill-miżuri li direttament jew indirettament jaffettwaw iż-żgħażagħ. Intqal ukoll li l-Gvern ippreżenta budget pożittiv u bil-għaqal li jpremja l-bżulija fil-waqt li jsaħħaħ il-ġustizzja soċjali.